Il-Festival Lost and Found is-sena li għaddiet ġibet lejn pajjiżna ma' 7,000 żagħżugħ u żagħżugħa. Din is-sena in-numru mistennija rdoppja. Fil-fatt s'issa ftit iktar minn xarejn u nofs il-bogħod mill-avveniment, il-biljetti mibjuwa qed joqorbu lejn l-10,000. Kif stqarmana direttur fl-Lost and Found Edward Zammittabona. Għalissa għandna 70% li diġà minn dawk l-14,000 li huwa mibjuwajn minn daw il-biljetti u għatem ħafna nies li għadhom requesting to come and book through us. Zammittabona sostna li dan il-festival qed ikun ippreżentat f'pakkett attraenti ferm, b'line-up ta' artisti mill-aqwa fuq qudiemnet Animek, kif ukoll il-vantaġġi li joffri pajjiżna, jiġifieri prezzijiet tajbin u konnettività. Zammittabona li huwa wkoll kap eżekuttiv tal-lukanda ewlenija innota kif din is-sena il-festival se jkun ġurnata itwal mis-sena li għaddiet. Żidna ġurnata oħra is-sena l-oħra ngħidna li ħafna nies ġew for 5 to 6 nights u dis-sena diġà qed jiżdiedu joqogħdu 7 to 8 and 9 nights, therefore aħna għadna ejja nżidu iktar ġranet fil-programm u żidna iktar venues ifrixna x-xogħol lejn ħafna iktar postijiet. Zammittabona sostna li min-naħa tiegħu il-Gvern ara fil-potenzjal ta' attivitajiet bħal Lost and Found u staqsa lill-organizzazzjoni biex jimlew iktar b'attivitajiet bħal din. Fil-fatt Zammittabona tenna li tinħtieġ iktar kontinwità f'festivals u attivitajiet bħal dawn li huma pożittivi ħafna għas-settur tat-turiżmu. Suq ġdid li nistgħu nattiraw lejn pajjiżna. Nistgħu naraw nġibu daw il-tip ta' festivals bħal li ġibna Lost and Found fuq ix-shoulder ma s'issa nkomplu nġibu iktar festivals u nkomplu bil-continuation ta' daw il-tip ta' festivals biex isiru f'pajjiżna biex inkomplu nħeġġu iktar nies biex jivvjaġġaw lejn pajjiżna matul daw is-snin ma' daw ix-xhur.